Qudiesa fil-Knisja Parrokjali ta' Żurriq tfakkar l-94 anniversarju mit-twaqqif tal-Partit Laburista. Dun Nikola Aquilina li qaddes din il-qudiesa qabbel il-Partit Laburista ma' siġra. Fl-omelija tiegħu fisser kif bħas-siġra l-Partit Laburista stabbilixxa l-eruq tiegħu u adatta ruħu skont il-klima tal-pajjiż. Dun Nikola Aquilina qal li l-istess passiġra l-identità tal-Partit Laburista irriflessa mill-frott li tipproduċi. Huwa rimarka kif il-vokazzjoni tal-politika hija simili għal vokazzjoni reliġjuża. Dan għaliex it-tnejn għandhom lan li jaqdu lin-nies. Fl-omelija semma wkoll il-pass kbir li għamel il-Papa Franġisku fejn bħala mexxej tal-Knisja Kattolika indirizza lil Parlament Ewropew fi Strasburgu. Diskors li fih tkellem ukoll ta' politiku u saħaq dwar l-importanza tax-xogħol u li tingħata dinjità lill-bniedem. Għal din il-qudiesa kien hemm preżenti il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat, id-Deputat mexxej Tony Abela, membri mill-Eżekuttiv tal-Partit Laburista u rappreżentanti minn sezzjonijiet differenti tal-istess partit.